L-immigranti abbord il-bastiment ta' l-Open Arms sebħu għas-6 jum fuq il-baħar kif sa issa l-ebda port Ewropew mu jaċċetta lil dawn l-immigranti li ġew salvati l-ġimgħa li għaddiet jirriżulta li abbord hemm 123 persuna fosthom 32 mara u 4 titfal. Il-vapur bħalissa għadu wieqaf bejn Lampedusa u Malta. Fuq Twitter l-għaqda Open Arms qalet illi donnu l-Ewropa kollha tinsab vakanza u ħadd mu jwieġeb għat-talbiet tagħhom biex jidħlu f'port sigur. Dan kollu huwa tal-mistħija qalet l-Open Arms. Fl-aħħar żviluppi jidher li qed issir pressjoni biex il-vapur ibaħħar lejn Spanja minħabba li tajjer bandiera Spanjola. Il-fundatur ta' l-Open Arms, Oscar Camps, insista illi jekk abbord il-vapur ikun hemm persuni li jiżviluppawlhom problemi serji huma mhux se jiddejqu jidħlu l-Italja. Dan minkejja li l-Viċi Prim Ministru Taljan Matteo Salvini għadu qed insisti li l-portijiet tagħhom huma magħluqin għal dawn l-NGOs. L-aħħar każ simili li żviluppa fl-ibħra qrib Malta kien wassal sabiex il-Gvern aċċetta grupp ta' 40 immigranti li kienu fuq l-Alan Kurdi. Sa issa din is-sena waslu Malta il fuq minn 1100 immigrant.